Aħna ġejna f'dinja fejn ma jonqosna xejn u daw twildu f'pajjiżi, mhux pajjiż wieħed, f'pajjiż li m'għandhom xejn daw u ma tantx nara ferjin li aħna la m'għamilna xejn speċjali aħna biex aħna ġejna ngħixu Malta fejn aħna r-rikkezzi kollha tad-dinja m'għandhom xejn. Għal dawn l-aħħar 25 sena, Keith Marshall wettaq diversi ħidmiet filantropiċi madwar id-dinja sabiex nies inqas ixxurtjati minna jgħixu ħajja b'dinjità. Il-ġimgħa li għaddiet Marshall flimkien ma' tim tiegħu telqu minn Malta biex jibdew diversi proġetti fosthom fil-Gwatemala. Hawnhekk huma iltaqgħu ma' Father Anton Grech, saċerdot Awċi li ddedika ħajtu biex jaqdi fil-komunitajiet f'dan ir-reġjun. Permezz ta' fondi miġbura ser tkun qiegħda tingħata l-ewwel magna sabiex tikkompressa il-plastik. Dan sabiex familji li qattaw ħajjithom jiġbru l-fdalijiet magħmula mill-plastik kollhom ħajja aktar dinjetuża. Dun Anton ħajħodna ġol miżbla lokali fejn hemm 60 familja li jgħixu minn fuq il-fdalijiet tan-nies. Fdalijiet meta ngħid fdalijiet huma jqogħdu jfittxu fiż-żibel u jaqalaw il-plastik. Tirmut biex forsi tagħmel euro ta' f'ġurnata taqdef hemmhekk fiż-żibel. Għaddej f'da xogħol 25 sena qatt ma rajt, qatt ma esperjenzajt nies qed jgħixu proprjament ġo miżbla. Iġi Gwatemala di ħan esperjenza magħhom. Proġetti oħra waqt din iż-żjara jinkludu proġett pilota fejn 50 familja ser jingħataw sistema li ssaffi l-ilma u ftuħ tal-Youth Empowerment Sport School fil-Brażil. Sistema mfassla biex tibdel il-ħajja ta' żgħażagħ li bl-isports jitalmu jkunu aktar dixxiplinati u edukati. Marshall qalma TVM News illi minkejja l-periklu li ġili jkollu jħabbat wiċċu miegħu iħoss li dak li qed jagħmel iqattra f'oċean. L-qofol ta' kollox huwa l-inaugurazzjoni tal-klinika tal-kirurġija oftalmika. Live for nothing, die for something. Semmek naf nirraġuna. Jiena nippreferi inkun hemm nagħmel dax-xogħol siewi li naf li hija ħaġa mistħoqqa min-naħa tagħna lejhom kompletament ovvja li jekk għandna l-għodda d-dispożizzjoni tagħna daw jiġu implementati. Din il-ħidma f'dawn il-ġimgħat tkompli tikkonferma l-impenn tal-Fondazzjoni sabiex tagħmel differenza reali f'ħajja in-nies madwar id-dinja.